Talba oħra ta' Jason Azzopardi fil-qorti ġiet miċħuda wara li esiġġa li l-imħallef Mark Simjana jirikuża ruħu minn appell li fetaħ l-istess ex-deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika wara li fix-xhur li għaddew instab ħatib disprezz u ksur ta' regolamenti tal-qorti. Il-każ jikkonċerna ħtija ta' Azzopardi f'April li għadda wara li ġibet filmat bil-mowbajl tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li dawn kienu fil-bini tal-qorti. Huwa ġim ċanfar u anke kundannati ħallas multa ta' 1000 euro. Iżda d-deputat tal-Blue Heroes ressaq rikors fejn saħansitra attakka lill-imħallef li kellu jisma' l-każ tiegħu għax skontu dan huwa qrib tal-Prim Ministru. Minkejja dan it-talba tiegħu issa ġiet irrifjutata mill-qorti stess li wkoll ġibdet l-attenzjoni kif ir-rikors li ressaq Azzopardi wkoll tenna li ma kellu l-ebda dubju dwar l-integrità tal-imħallef Simjana. Għaldaqstant il-qorti preseduta minn 3 imħalfin remit il-barra rikors ta' Azzopardi waqt li fil-konklużjonijiet tagħhom tennew li l-qrati jagħtu sentenzi skont il-liġi il-ħaq u s-sewwa u mhux biex jirċievu kummenti pożittivi mill-ġurnalisti jew fuq il-midja soċjali. Komplew li l-qrati mhux se jħallu lilhom infushom jiġu kundizzjonati minn dak li jingħad fil-midja jew x'imkien ieħor daqskemm il-kompożizzjoni tal-qorti tal-appell ma tiddependix fuq jekk ikollix jew le l-approvazzjoni tal-midja jew ta' xi settur tal-popolazzjoni. L-ex-deputat nazzjonalista wkoll ġie ordnat iħallas l-ispejjeż tal-kawża għal iħder l-avukat Arter Azzopardi. Jason Azzopardi fl-aħħar xhur ukoll ammetta li gideb u għamel talbiet għall-inkjesti li ġew miċħuda għax ma resaqx provi li huma aċċettati fil-qorti bħala evidenza ammissibbli.